Għall-ewwel darba Malta se jkollha security stewards mod regolat f'postijiet fejn isiru avvenimenti sportivi li se jikkomplementaw ħidmet l-uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Dan permezz ta' liġi li l-Gvern qed iressaq quddiem u li kienet preżentata mozzjoni dwarha fil-Parlament li se twassal biex persuni mħarġa u liċenzjati jkunu jistgħu jagħtu s-servizz tagħhom. L-irwol ta' dawn l-stewards se jkun li jikkontrollaw l-aċċess għal postijiet tal-isport, jużaw tammir elettroniku biex jiċċekkjaw l-ispettaturi għall oġġetti perikolużi u projbiti u monitoraġġ għal xi riskju ta' sigurtà. Dawk li huma interessati biex japplikaw għal liċenzja tas security steward irdu jagħmlu kors ta' taħriġ li jkun rikonoxxut mill-Awtorità għall-Integrità fl-Isport Malti u approvat mill-Korp tal-Pulizija. Dawn ir-riformi jintroduċu wkoll miżuri aktar b'saħħithom biex jippenalizzaw lil dawk li jinvolvu ruhom f'xi vjolenza, diskors ta' mibeda jew mġieba ħażina. Jekk wieħed jikser dawn ir-regoli jista' jieħel multa sa 5,000 euro u projbizzjoni mandatorja milli jattendi avvenimenti sportivi oħra għal perjodu ta' bejn 6 xhur u 5 snin. Flaqa li kellu l-Ministru għall-Intern Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol tenna li bl-introduzzjoni tas security stewards mhux biss il-pulizija tkun tista' twettaq xogħol aħjar iżda tkompli tissaħħaħ is-sigurtà f'dawn il-postijiet. Min-naħa tiegħu l-Ministru Clifton Grima qal l-introduzzjoni ta' stewards professjonali fil-grounds tal-futbol f'Malta hija pass importanti. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa u l-President tal-Malta Football Association Bjorn Vassallo li wkoll laqgħu dan il-pass. Nilqa' b'sodisfazzjon il-mozzjoni li l-Ministru tal-Intern ippreżenta fil-Parlament sabiex allura wara diskussjoni fil-Parlament u għattamat li tkun approvata liġi li għabbażi tagħha ikonna introduzzjoni ta' stewards ġewwa venues sportivi. Stewards illi se jkunu qegħdin jieħdu ħsieb ġewwa l-istadium ħajkunu qegħdin iwettqu iktar xogħol speċifiku, iktar xogħol li ovvjament jagħti valur il dak li huwa l-esperjenza waqt avveniment sportiv.